Pajjiżna jkompli jinħakem minn xita kontinwa. Fil-lokalità ta' Witty-Line, numru sostanzjali ta' dajjes spiċċaw tkissru bir-riħ qawwi wix-xita. Dajsa twila l fuq minn 50 pied spiċċat inqatat minn malbaga u saret biċċiet, b'3 kwarti minna tispiċċa fi-triq. Lokalitajiet oħra li ntlaqtu mill-maltemp kienu ir-Ramla taż-Żejtun u x-Xajra. Al kuntrarju, lokalitajiet fin-nata fuq ta' Malta ntlaqtu biss mir-riħ li qala numru ta' siġar u kontenituri tal-iskart. Fosthom Baħariċċa, San Pawl il-Baħar u l-Qawra. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija ta' rifnu forza 8 bil-baħar ikun qawwi ħafna li jsir qawwi. Ir-riħ mistenni jbatti xi ftit fil-jumejn li ġejjin, iżda x-xita mistennija tippersisti. Il-ħamis mistennija xita possibilment birrat. Fl-aħħar 24 siegħa niżel total ta' 0 mm.4 ta' xita.